Il-biskuttini tal-podcast jixtiequ jirringrazzjaw lil SMS Mondial, EasyGas, MRCD, Lourdes Opticians, Farner Malta, Index, HomePlus, Rotunda Cafe, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, Benna, Logica Office Furniture, Telbu Della Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant. Il-biskuttin mistenni minn kulħadd u din il-ġimgħa kelli feedback qawwi minn xi nies li rawna l-ewwel darba. Anka jien. Proset, mela. U tal-lum kbir, tal-lum kbir. Għax inti. Illum il-buskottin kbir, il-persuna nħobba ħafna. Ekk. Hemm xi ħaġa. Dil-persuna, dil-persuna meta nħares lejja, meta nitkellem magħha. Daqs li kieku mort, għanċaħat u għamilli l-izbaħ messaġġ niflowtja. Ma nafix daqsek. Għandi program, dal-program tal-lum, jista' jkolli forse tkellimni waqas ninduna x'un kunet niflowtja. Veru niflowtja. Mo speċjali. Il-paċi jekk il-feħ. Jekk toħlom xi ħolma u ma tkunx taf xi tfisser. Itajdilek, mhux blamment imma mill-esperjenza u dak li tagħmlet. Magħna fl-istudju ħajkonna lil Nadia Borġ Bonacci! Nilqgħu magħna lil Nadia Borġ Bonacci illi hija taqra tfisser il-ħolm, insellmilha, jiena wkoll ma nafekx daqs George imma nafek, ili ma narak. Iva. Tidher tajba ħafna, grazzi mulej. Thank you, grazzi. Nirringrazzja l-Alla kull-jum jiena. Għandi lista ktib, għandi notebook fiħġi li nikteb xi ħaġa, xinħobb nikteb 4 linji kultant. U naħa l-oħra għandi l-gratitude list ngħidilha fejn jien nikteb għal xiex inkun grata. U waħda minnhom hija li jien neżisti jien kif jien, magħmula kif jien. Nadia. Qed nieħu gost narakom. Anka. Għaliex dejjem meta kont fuq. Kemm qed narak hekk bin-nuċċali kull kulur. Ħafna u jisraq ilha. Thank you, da stili nħobbu ħafna. Il-ketaj, Il-nuċċali jisu tal-xismu, ma tħossokx. Il-nuċċali tal-gay pride. U inti gay friendly ħafna. Veri. Għaxin naf ġifiri tkun maluqa fik innifsek. Li tkun maluqa f'ġismek, priġuniera f'ġismek naf ġifiri. Meta ħriġt fil-pubbliku fuq il-ħolm? Fuq il-ħolm? Li tispjega l-ħolm. Ma nafx, kien hemm. Xi sejħulu persuna li tfisser il-ħolm? Onero kritika, il-kelma propja. Onero ġeja mill-Grik, tfisser ħolm. Onero kritika. O-N-E-I-R-O. George, jitla naqra bis-sidġu, għax jisun iżel bik. U mux life edin. Naħseb il-peace. U kritika hija l-analisi, t-tifsir li. Tal-ħolm. Tal-ħolm. L-ewwel net, kulħadd joħlom u joħlom kuljum. Yes. Imma mhux kuljum niftakruh. Le. U għaw min ma jridx jiftakar. X'ġifieri? Jekk ikolli ħolma li qed tippreżentali xi ħaġa li għalija mhix ta' pjaċir, kapaċi nimblukka. Par meta ngħidlek xi ħaġa tniġbidlek l-attenzjoni fuq oġġett biex inti speċi nafek qed ninduna li inti qed tuża pereżempju sistema li mhix qed tirrendilek riżultati, qed tirrendilek konsegwenzi li qed bagħtihom.
Għarrejn ħan nġbitlek l-attenzjoni, jisma, min jafek tbiddila dik is-sistema. U inti ma tatix kasi. Tiblukka. Ħan nitkellem mill-lat mediku, George. Kont semmur naqra l-urek ma importax, kemm nagħmilha mistoqsija żgħira. Meta ħriġt fil-pubbliku li inti qed tfisser il-ħolm. Sewa. In-nies kif laqgħu kien naf jiena darba tkellimt ma' xi ħadd li jaqra l-kafe pereżempju, meta kienet Jaqleb it-tazza. Meta kienet tgħaddi mit-triq, kien hemm nies li pereżempju kienu jagħmlula l-qrum, jew isma' raġel saħħara. Kien hemm dawn il-mumenti naf li Nirringrazzja forsi mentalment setgħu kisru. L-iktar n-nies li kienu jiddubitaw jien min jien x'qed nagħmel huma l-iktar nies li kienu viċin tiegħi. Però jien sa dak iż-żmien kont bdejt vjaġġ fejn bdejt niskopri li l-nifsi minn jien il-vjaġġ ta' ħajti ma pjanajtux. Ma kelli ebda pjan. U kienet ġiet xi ħaġa kważi naturali għaliex l-ewwel l-idea kienet li nkun fuq il-medja meta bdejt l-ewwel programm fuq ir-radju 26 sena u nofs ilu. Però kif bdejt tajt jiena kapaċi naqra l-ħolm? Hija naturali jew studjajta? Mit-tnejn. Tkun ġo fik u għax tkun studjajta, ovvjament, courses, seminars, kodba, studju, għadni sal-lum ma jqafx. U bat l-esperienza tal-ħajja u Ovvjament, l-esperienza tal-ħajja. Ma li taqra l-ħolm, imur kontra it-talim tal-Knisja? Le, għalix l-lan tijaw. Fil-fat Alla kellem ħafna fil-ħolm. Żgur. Il-Madonna għandek raġun. Hemm ħafna eżempji fil-Bibja. San Giuseppe, per eżempju. Tajdlix biex nikwotalek li mum. Tajdlix biex nikwotalek li muma, però fil-Bibja hemm ħafna eżempji ta' ħolm, ġifieri. U il-mod kif jiena nħares li l-ħolm huma messaġġi li l-subkonxu tagħna jibatilna biex aħna nsiru ħbieb ta' nfusna. U nidħlu fina nfusna li insiru nafu mhux biss aħna minn aħna bħala bnedmin, imma anki aħna minn aħna b'mod spiritwali, għaliex le. Ġifieri hija xi ħaġa li jekk inti qed tisma' bħal meta inti meta tkun qed tagħmel xi ħaġa ġieli tkun qed titkellem bejnek u bejn ruħek ngħidu, u ġieli iġibu immaġini ta' Anġlu tajjeb u Anġlu ħażin fuq, speċi l-Anġlu tajjeb jgħidlek għamelek, l-Anġlu ħażin jagħmelek jisu l-kuxjenza. Issa l-ħolm imur jgħinek twieżen, jgħinek issaqsi mistoqsijiet lilek innifsek, jgħinek issir taf lilek innifsek. Mela, mill-lat mediku, mill-li nafjien u kolleġini, lat mediku jgħidlek illi l-bniedem joħlom kuljum, ma jiftakarhomx kollha imma noħolmu kuljum. Alla ħares ma noħolmux għax ikun ifisser li we have a problem ta' saħħa. Tinqala problema. Noħolmu kuljum naqblu. Iva, jekk ma. Veru li l-ħolma inti toħloma ftit sekondi qabel tqum. Ne. L-ewwel nett iktar mill-lat mediku qatt mill-lat xjentistiku ta' riċerka. Iktar mill-lat mediku, orrajt tidħol ovvjament il-mediċina, però iktar bħala riċerka. U bħala xjentisti għadhom sal-lum għalkemm il-ħolm skoprew li huwa funzjoni neċessarja tal-moħħ. Healthy. Iva, Healthy li toħloq. juża, iva. Però ma jafux għalfej. Allura li jiena li di qiegħda waħda tmeri lill-oħra. U diġi li semmejta wkoll fejn kienu saru esperimenti fuq tates jgħajmuhom f'dak il-perjodu li qed jħolmu li jgħidulu REM sleep, rapid eye movement. Meta aħna noħolmu għajnejna inċaqalquhom lawnu lek, jisna qed naraw screen ta' television, jisna qed nimxu mal-immaġini li qed naraw fil-ħolma. Issa jekk inti tqajjem il-bniedem jew f'dal każ kien qattus waqt ir-REM sleep, ġifieri inti qed ma tħallihx joħlom, il-qattus wara ftit jiem beda juri sinjali ta' diżorjentazzjoni.
Sakemm baqa sejjer lura kull jum qajmu fl-istess ħinijiet ma jħallux joħlom, sakemm imbagħad il-qattu smit. Ekku. U l-bniedem, Eħe. għandek raġun, anke x-xjentisti jgħidu għadi, George, jekk ma toħlomx, ħajkollok problema ta' saħħa. Aħna noħolmu kull-jum, pero ma niftakruwiex Le. kull-jum. Issa, xieġri meta niftakruha? Jina l-qum ngħid ma ħlomt xħolma kera jew xħolma. Sabiħa kienet. Għax ħolma kapaċi tbiddillek il-burdata jew teffettwak anki ġili jekk tkun ħolma li timpressjonak, per eżempju ġili tqajt ma' nies jħolmu b'xi ħaġa u wara l-ħolma jisom jibdew jistkerħu dak l-oġġett. Ġifieri mhux għax stkerraħtu minn qabel u ħlomt bih. Sewa. Le imma ħolmu b'xi ħaġa u jistkerħuha wara l-ħolma. Veru l-mejtin ikellmuna fil-ħolm. Jiena nħoss li il-ħolm huwa bħal channel, bħal isu stazzjon aerial sejħlu li trid fejn il-maħbubin tagħna jekk iridu jiġu u jkellmuna permezz tiegħu. Meta jridu, meta jkunu komdi, mhux bl-isforzi tagħna. Għax jgħidu li għaw min, jgħid li għax jien qatt ma ħlomt bommi, qatt ma ħlomt missier, qatt ma ħlomt bit-tifla jew bit-tifel jew mhix ħaġa li tista' tisforza. Barra minn hekk. Hija xi ħaġa li jħossu l-mejtin li għandu jibgħatulek messaġġ. Iva, u ġieli nkunu aħna li nqanqlu l-ħolma wkoll. Ikun hemm ċertu sitwazzjonijiet ġieli Per eżempju, inġili smajt leħen ommi, per eżempju. Iva, Najt smajt l-ommi, jiena- tajat li, per eżempju. Inkunet newden jew nkunet. Le, ma tinsix li l-memorja u dik li tibqalna. U memorja hemm fuq diversi livelli, mhux memorja il-memorja mentali tiġbor magħha il-viżwal, l-emozzjoni u smieħ u l-ħass li nħossu. Fimt allura? Ġifieri, dak li noħolmu ikun ġej mis-subconscious tagħna. Ukoll iva. U min jista' jgħid jekk dak li inti qed tisma' leħen ommok, jien ġieli anke ta' nisħajjin, inkun x'imkien u nisma' persuna partikolari ngħid illaħ kolli ngħid sejjaħ li Alfred żgur sejjaħ li. Jew semmini. Leħnu smajt. Fim per eżempju noħroġ u jiena u miexja, nippretendik li qed tajjatli, nisimak tajjatli. Ġiri dawn huma affarijiet li jiġrulna. Issa spjegazzjoni kultant tangibli ma jkollniex. U rridu ċertu affarijiet għalkemm jiena nħobb il-loġika, nħobb li l-oġġett irid jagħmel sens. Imma dak meta ssib il-bilanċ li hemm affarijiet oħra li aħna rridu naċċettaw li naċċettawhom kif huma. Ma rridx noqgħod nanalizzhom iż-żejjed. Kull ħolma għandha tifsira jew. Il-biċċa kbira iva. Per eżempju, jiena l-iktar ħolma u dejjem qedtielek li nieħu pjaċir. U iktar ma ngħid irid noħlomha ma noħlomha qatt. Li nkun qed intir. Ħlom ta' xi darbtej f'ħajti jew tlieta, il-feeling li ħassejt huwa feeling kbir sabiħ, jiġifieri George qiegħed bħal lajkla mis-serjetà. U narani għaddej, issa spjegaħħinna, nintefa' u ntir u għaddej nara l-pjanuri ħodor, per eżempju, u mbagħad ninżel u nerġa' nitla'. Però darba mbagħad issa spjegaħħom ħlomt li xi ħadd qisu ma nistax intir. Xi tfisser? ċadbela jżommok ġifiri. Le, issi ma stajċ intir. All right. Irrit intir ma. Mela, meta ċatet iżommok, eżatt. Meta qed ittir hija sensazzjoni libera. M'għandekx peace, maqtuħ mid-dinja. U aħna nafu, min inti bniedem għandek ċertu responsabiltajiet. Allura il-subkonxu tagħna kultant bħala kompensa jibatinna dat tip ta' ħolm. Biex inti, jekk inti speċjalment tkun għaddej minn perjodu partikolari fejn tħoss il-pis tar-responsabilità tiegħek, isu subkonxi jikkumpensak billi tik din il-ħolma. Itik rigal. Bravu, jien hekk insejħilhom rigali. Fejn inti qed tħossok letteralment mingħajr pis, mingħajr xejn. Kif donnok ġibtinna int rigal? Mela xina għalkemm il-programm jismu Biskuttin, ma konċ nafu ma ġitniex rasi nġib il-konftit biskuttini. Dak huma
affarijiet minn Siri Dulċir. Popolari. Iva, l-lum irtirat ta' għandu 85 sena. X'ismu? Tony. Tony. Minna nsellimlu. Borġ Bonaci. Iva. Nselmulek, Ton. U grazzi minn qalbna. U għatlu rrit naħdilom xaħġa. Nistan konna xfija l-kaxxa. Mela. Fidej, kif ta' Ħaniġi għalija, zo. Ħanqum. Ma Għaxaw tittafza. Għara t-għeleb Emerson, xaħġa. Ivan. Għaxin iktar bitċa xoħla, għaxin saqja mux għet-leħu mala. Inti leta li wasalt illum, kontenta bija? Iva, ta' Mela, kontenta. għal-kompetizjoni. Ma jidru lek, xe? Peress li maluqin. Nadia. Le, għadni ma laqtom. Għadni ma Ma laqtom. vera ma jidru. Zomra naraw xinu rigalta Ija, sul Borġ sakemm Bonaci. tiftaħ Nadja twildet Ismani. fit-28 ta' April tal-1964, u se? Mela. Ma l-irvellijiet mela? Le, dak ta' 58. 58. Oh, da tal-asel, wow. Mrs. Xiberraz ġobit l-kafe fil-ħin. Għali li ma ġobit li. Le, għalikom. Le, il-kafe. Isma, Ix, Dik minna li għad torta tal-lews. Tal-lews. Isma, sa' kemm joqgħod Grazzi. Diħaniħu, Għatħodix wahdek. Grazzi li ġibt l-rik Għanu għal-ħajqa. ħodajina. Le, jina t-nejn ġibtu. Le, ħajtina ċans nkun istamit. Għattara birsin, rajtu għattilkom jien. Inċi Għara tħares lejja għax tisħetni. Namlu. Lajn, jina nimmen flajn. Emerson. Għara tħares lejja għax Imma tisħetni. senna, imma inti. Di eżat bħal tal-kafe tal-ġima l-oħra. Fejn intom sħettu li l-kafe seħtu ili. Le. Temmen flajn inti ma. Il-knisja temmen flajn u sfortunatament Iva jkun hawn nies li. Iva, jgħidu l Tara bajnejk sħettili. Jien ħaneħel. Isma Nadja, ħares. Ja. Senna biex nkunu qed ngħidu kollox inti mbagħad. Int vera tisħet, il-direttur ħanajt. Għajdidna hi. Ma jtik ċans, ma jtik. Nġila ta' ħir ġibt il-boxing gloves mela. Le, mux boxing. Fly swatter, ħanilħu minnaw. Isma. Għajdidna. Le, t-sissa tajt. Le, musta. Din li jettajta xie għawlek l-affarijiet, tinsix li meta nkunu żgħar ikollna ċertu tendenzi. U tendenzi, per eżempju, ta' xaħat jien per eżempju konna ħafna dejjem irkub tejjem benġlin u misluħin u Għawlek laffajt minn idek, xie tfisser? Issa, għawmi għax dik klamzi, issa jekk inti qed taċċetta qed tilqa l-kelma klamzi, mela inti qed tippredisponi lilek innifsek għal clumsiness. Għal ferfuxaġni. Jekk sajt le, jiena m'għandix għalfejn kun klamzi għalfej. Għax qabad tazza tele ħan edaw u noqgħod attent għaliha. U ma taqax. U ma taqax. Ġifieri dik noqogħdu għaliha aħna. Għana xamillu l-mixer. Imma jista. Ibliħu kollu fra. Ġiblu vakum. Isma, jina ġili kont miħaj. Xaħħar ta' sensin ħajkon xilu mixer il-ġow. Mela, jina ġili kont miħak fil-program. Ġili kanna telefonati fejn jisu nis ħolmu l-istess ħolma. Iva. Imma ma tfissirux l-istess. Le. Għallis. Għax kull individu għal-kem maħna mela fil-ħolm jilabu parti kbira subkonxu. Issa, hemm dak li ngħidulu is-subkonxu personali tagħna. Ġifieri dak li jitwilet magħna mill-esperjenzi tagħna personali minn ġorġuf, issa kemm nitwildu u Isma l-Nadja għanna bżonna f'kalamita, ċempelek in-nis. Fil-ħajja tagħna, meta tridu. Unuħdu pieċi dak li għajdulu, għonna kwit. Sa, mandak ċans. U batem dak li għajdulu il-subkonxu kollettiv li nirtu bħala soċjetà. Bħala soċjetà, bħala kultura, bħala xed najt ħazin. Le, jina t-nifmek, la t-nifmek, jina t-nifmek kullħat. Ija tara. Itax biex maħħokaw. Il-kultura, dak maħu fil-qaqa issa, il-kultura, il-twemmin tana,
U l-esperjenzi personali, għax esperjenza ta' bniedem, għal-kemm ħajkun hemm xeb, iva. Imma l-esperjenza tiegħi mhix l-esperjenza tiegħek. Mela għandi kif tajtek kontrat f'Kalamita, ħatoqgħod tajjarni u kont ċajta. Ara, qed nitħajjar ngħidlu cool, imma blikel fħal ukoll jitkellem u jimlina, lura ma ngħidlu xejn. Għax xorta jibqa' jgħid. In-Nadja nħobba jien ukoll, ta' Anka jien ħafna. Isma' Nadja, jiġifieri għaw min jgħidlek ommi ġejlin kwiet għax klomt bil-baħar imqalleb, għaw min jgħidlek ġejja xi risposta kera jew sabiħ għax klomt bid-dem, għaw min jgħidlek l-inkwieti għat wara l-bib għax klomt bil-ġrieden. Dan huwa minnu. xi jfissru. Iva, ħafna li jemnu hekk, speċjalment ġrieden u edewwa, jgħidulek ġrieden edewwa. Ġej l-edewwa, għandek l-edewwa. Għandi l-edewwa, imma l-edewwa minn huma x'aħna ovvjament inti ma tistax toġob il-kulħadd u mhux kulħadd ħajħobbu. Isma' pupa ta' fej qed nagħmillek domanda oħra fl-oħra xawr ħin jaddim malaj spara. No, Trid ringrazzja lil Fana il Għandek il-ġus ukoll. Għandek il-ġus tista' tisorbu il-taste tiegħek tal-orange jekk ukoll tista' tieħu tazza ħalib. Nirringrazzjaw lil Benna u dejjem ixorbu l-ħalib. Ħalib nirrakkomandah ma mhux għalija. Ma jaqbilx miegħi le. Mela, ħanibdew ftit domandi, u naraw anke ir-riflessi tiegħek għadhomx dak li nafu aħna. Qed nipprova nkun hekk taj, ġifieri fa. Mingħajr ma taqbiżlek. Veru li jekk jiena noħlom barra minn fuq li George miet, konta rridu mmut. Iżidlu l-omor, mhux vera dik. Jien kont noħorruh meta noħlom xi ħadd li miet, ngħidejja mhux se jmut. Dak jista' jkun li d-dinamika tar-relazzjoni tagħkom tkun qed tixxifti tinbidel xi ftit. Il-mod kif tħares lej George, lej relazzjoni tagħkom, jaf ikun hemm xi tip ta' bidla, jaf li inti George qed tarah inti lil George issa kemm ilek tafu ilkom taħdmu flimkien snin twal. Allura tara per eżempju xi ħaġa li fil-ħajja ta' George bħal ingħalaq kapitlu, il-mewt daku. Kulħadd għadda minna di, toħlom li qed tagħmel is-sess, xi fisser? Umbagħad tqum fl-aħjar biċċa, probabbli. Mhux tad-daħ, imma veru. Kif kulħadd ispiċċa. Mhux Mhux tad-daħ. tad-daħ, biex qed titħaq. Le, fil-fatt. Mistoqsija intelligenti għamilt. Le, jikkot sen saqsi, għax inta t-tilla meta toħlom soħat li timmutu għalet timbidel. X'għandha x'taqsam? Li tkun qed tinbidel kapitlu, eccetera. Min jaf mis ix-xiberras kemm titlob li toħlom bik, mela ħajnbidlu l-kapitlu. Ma tweġibiex, min joħlom li qed jagħmel is-sess? Le, dik hija hemm diversi affarijiet. Għax tkun nies? Jista' jkun ukoll, iva. U skont hemm Freud mbagħad li kien għalih il-problemi kollha ġejjin minħabba sessualità li tkun maħnuqa, però mbagħad kellu student Jung u kien fetaħ ħafna iżjed fuqha. Ġifieri jista' jkun li hekk inti qed toħlom li qed tkun intimu ma' persuna oħra. Taf li hija s-subkonxu qed jurik biex inti tingħaqad iktar miegħek innifsek, tħaddan iktar lilek innifsek intimament biex inti ssir taf inti minn inti bħala persuna wkoll. Li tħaddan lilek innifsek kif inti. Apparti li forsi iva titħaddan lil ħaddieħor, jiġifieri jista' jkun għax tħoss in-nuqqas ta' intimità ma' persuni oħra jew nuqqas ta' affezzjoni, imma wkoll taf tirrifletti li għandek bżonn tkun iktar ikollok iktar affezzjoni lejk innifsek ukoll. Aw min joħlom jew tkun biċċa fil-ġisem ġara xi ħaġa billej li hija xagħtet jifgak. Ma dik għal-ħeddiela qed tgħid. Il-ħeddiela, jew dik ossiġnu. Jew jgħidlek għaddit il-ħeddiela. Il-ħeddiela tiġi fuq żewġ. Isek titqum u ma tistax. Jiena nafa fuq żewġ livelli. Jew li inti qiegħed tiġri, qed tipprova tiġri u qisu hemm forza li qed iżommok ibes, isek qed tagħmel l-effort, tagħmel l-isforz u minn tixir nexxilek. Jew bil-vuċi qed tipprova issemma leħnek qed tipprova tgħid xi ħaġa u vuċi jeħillekaw.
It-tnejn li huma sensazzjoni. Torbota ma' reliġjon di? jew Le. Isa bħal sleep paralysis. Għaxaw min jgħidlek U hija rajt, frustranti. li tifgaw narajt xi ħaġa sewda. Tittara fil-ħajja fejn tista' skont inti fejn qed tħoss il-ħerdila jien dejjem imxejt li ekkija fil-ġiri mela azzjoni tħossok ma tistax timxi l-qudiem f'ħajtek, jekk hija fil-vuċi, hemm xi ħaġa tixtieq jew issemma leħnek fuq xi ħaġa, jew inti qed tħossok m'intix mismuha, jew hemm xi ħadd qed iżommok lura milli tesprimi lilek innifsek. Hemm diversi affarijiet. Il-missirijietna kienu jgħidu li l-ħaddiela hija il-mara tal-mewt. Ma nafx tfisser, forsi hemm xi ħadd. Jista' jibatilna. Di mhux il-garguru kontu tajduha. Il-ħula kienu jgħidu. Hemm ħafna leġendi li il-ħolm jisu għal ħafna leġendi. Għaliex skont dejjem il-mod kif jgħix il-bniedem f'dak iż-żmien. Mela, il-ħolm- jekk inti tajt. Il-ħolm huwa il-preżent Inti xed tkun professjonali, eh? jew il-futur. Le, mhux qed ikun professjonali, sur direttur. Għal xiex. Għax prezentatur serju, qabel ipax biex nħares il-kollega tiegħu biex ma nitlux xulxin. Lajtajna janħares lejk. Darba kelli Rajtom jiġru fuq il-mejda fatt. Darba kelli prezentatriċi, mhux ħansemmi minni, għattilhom hi ma x'tippreżenta magħha iktar. Mhux il-wan, ħankun ċar. Ok. Mela, tan il Le, per eżempju, jienu naqblu ħafna ġu dak inżbal. Ok. Ejja. Imma dak għax Le, mhux taħares lej, għax qed jinjorani. Imma Għax dal-aħħar qed jinjorani. ħanaqbes Ukoll. għalik. Ma tiġi fi klimi, ma. ukoll. Dak ħabba fija qed infixklu. Veru, niflowt jajat. Il-ħolm huwa il-preżent jew jista' jkun anke l-futur. Dak nafx qed jiġrilu tant ħolom. Jaf- Dal-aħħar li Veru jixtek tispjegomlu kollha u jrid jieħu servizz b'xejn. Tfakkarnix. Iġveri ta' taċċetta li tiġi kalamita. Mela ma naċċetta, mela jenqat rifjutajt. pjaċir. Għat ma ta' rifjutat. Ġili Għatma. ġejt kalamita. Mela. Mila, naħseb xi 10 snin. issa. Ilu, mela. Kellek 50 meta ġejt. Xaġek. Oh, mimma. Le, xorta tajdinna meta U twiliet. Kamilla titħaq bija neputija. Ma tistax temmen. Veru. Per eżempju, jekk toħlom bl-avukata mi bezzina, xi tkun tfisser di? Dak nħalli fidej. Għaxu jataw, ta' Inħalli- Taħħax dak joqgħod il-belt u jrid jivvotali. Isma, il-ħolm Għara huwa. t-ċajta. Jaf jindika il-futur, imma ma nkunux nafu li qed jindika il-futur. Ok. Imma jiena dejjem nifrex il-possibilitajiet. Dana bħal meta jekk jiena nirkeb miegħek u jkollok għal resqat il-karozza mingħajr brejkijiet. Ngħidlek diħu ħsiba għax jaf ikollok inċident. Ok. Qed nindika l-futur, issa sta għalik jekk tux sib il-brejkijiet jew le. Jekk inti ma tux issibhom wara resqat is-snin xef ikollok inċident, mela ħadd jisewwa qalet li kell inċident tara. Imma għax jien innutajt xi ħaġa u inti ma segwejx fuqha. Fimt? Allora ħolma tiġbidlek l-attenzjoni. Ix kombinazzjoni. Biex- Fajtu dal-fuq. Ejjem biex qed nisimgħu. Ismajt ħaġa fil-bot. Qed tiġbidlek attenzjoni biex Ma kellekx tistidilli. fl-eventualità jiġri dak xaħġa. Ok. Ejja. Konti brava. Mela, Grazzi. il-Maltin jinteressom jinteressom xħolmu Iva. kollok ħafna nis li jgħidu tinkwetom Jinteressom, il-ħolma ma jkunu jew. jridu dak il-ħin. Fimt, per eżempju, ħafna drabi jibgħatu li messaġġi. Messages ma nwiġibx, imma issa qed insib sistema li jistgħu jibgħatu li. Bil-messagġi bistax tfisser. Le, Imma WhatsApp tista' batilhom voice message, per eżempju. L-aħjar imma telefonata. L-aħjar telefonata. Għara xeħle. Iva, najdilom per eżempju. U issa tiġi kalamita wkoll. Tuni ċans ftit minuti, sa' kemm nipprepara xi ħaġa, kunet nagħmel xi ħaġa speċjalment, u nċempillhom lura mbagħad nirranġaw. Mela, aħna għedna illi anki fil-Bibja, anki fil-kelma talla, anki fl-esperjenza ta' Omna Marija Santissima, per eżempju, ta' San Giuseppe, daw kellhom ħolma li batilhom Alla u li saret realtà. Il-mejtin tagħna għala ma jistgħux ikellmuna fil-ħolm. Jew ikellmuna fil-ħolm. Ikellmuna u. Jista' ma nafx forsi ħanajt Marija, jista' il-mulej jgħid
il-xaħat mejjet, isma, għandek iċ-ċans tkellem il-libnek, per eżempju, naf xe tiġri hemmhekk. Laqasi ma naf, jiena minn fejn jitħlu il-maħbubin tagħna li ġew nieqsa, minn l-esperjenzi nista' nitkellem, minn dak li nisma'. U ħafna drabi mill-esperjenzi naf li il-maħbubin tagħna għadhom magħna u jisimgħuna u jsegwuna u jħarsuna minn fejn qegħdin. Dik ikkonfermajta dal-aħħar, ma kontx. Hija xi ħaġa- Nistgħu nagħlqulhom aħna per eżempju George kien U jgħidli. żgur li nistgħu. Kelli mal-ommu għax qed talqilha l-bib kien jgħidli. Kienet jgħidli tajjeb. Naħseb li iva, għaliex jekk inti u għalhekk ħafna drabi ma noħolmux bil-mejtin maħbubin Għax tagħna. nagħlqulhom il-bib. Għaliex taf li ħolma tamlinna iżjed ħsara jekk aħna ma nkunux lesti għalija. Veru, veru. U George, naf, Għandek George, raġun. Inħossu jiena li f'ħafna inti sensittiv partikolari Jien għamil għal żmien. feelings ta' ħaddieħor. Ukoll. Jien għamil żmien. Veru. Ħafna nies għaddew minna. 100%. Meta mietet ommi, Mela. per eżempju, meta mietet ommi, għandni zallum. Qabel norqod għedna ma' pliz kellimni, per eżempju, jew Pero ħanarak. Iktar ma nitlob li Iktar. naraħ fil-ħolm, iktar ma taraħ. Pero Ma tarax fl-istess kif. ħin inti bniedem narak fuq prattiku ħafna. Dak li għandek tagħmlu ħat tagħmlu, ħassib mod kif tagħmlu, malajr issa u bqa' miexi. Ver. Allura ma tallokax il-ħin kwiet fejn ikun opportun għalik li tingħaqad vera mal-mami. Le, per eżempju, waħda mill-li jagħmel, Għandek ftit quiet time. jekk indunajt, inti tagħmilha din, li per eżempju, Nadja qartlek, jekk il-maħbubin tagħna jaħsbu li bil-ħolma li l ħajweġġawk aktar, ħanuża l-kelma Ma jweġġaw. toħlomx bihom. Ma toħlomx. No. Inti ma tistax toħlom, għax inti l-ħin kollu ma għalfejn tlaqtni, xidwajja għandi, fejn mort, ovvja, dinek U barra minnek, fil-ħolm. barra minnek, ħatweġġak aktar u barra minnek, mintix qiegħed ikollok momenti dak li ngħidulhom ta' riflessjoni fejn inti tkellima fil-kwiet, Le, u ħajkellima b'mod, maġġel. le, u b'mod ta' dwejja. Le, għandkom raġun. Għana r-setet, il-firda du jħossa. U jien ngħidlu aċċetta l-firda. U ommok ħattik ħafna. Per eżempju jien, Imma- li u mhix Permettu ommi. messaċ id-direzzjoni. Għas interessana minn dak li għattinna. Jekk int kapaċi joħroġna l-barra. Isma, waħda li ngħidlu jien, li jien qattajt l-aħħar ftit ħinijiet mum, u l-aħħar ġranet, jien nċempillu, ġil nċempilloni tal-luħlom d-bommok, int għajna fuq tal-linja, per Issa eżempju. bieċa qaqa. Li ju jgħid li l-aħwa inti ġaħlom 3 darbit Kamila ma jtom u jien għadni maħlom darba, jien ngħidlu ħallija fil-libertà, aċċetta l-fatt, għax sar xaħat qottajt xidwaja. Imma- Mux ħaġa, meċ ngħidlek ċab Inti bniedem maġġel u bla paċenzja. Bla paċenzi, Iva. Dak kien id-din, Irrid l-bira. mux illum. Jiena ma Ġifiri, progressiv. issa. Jiena, per eżempju, Ija, ma mhux qed ngħidulek ma tkunx progressiv, bħala, per eżempju, direttur ta' kumpanija, bħala prezentatur, bħala sindku. Jekk ħanamluha namluha, ħej, mhux ma nistax toqgħod, in-nies qed Serena. tgħix illum, ma nistax noqgħod nistenna sena Arra- biex nirranġa. Kol imma għal ċertu affarijiet Bħal ma għandek ma tistax inti taġġilhom. L-emozzjonijiet tiegħek ma tistax taġġilhom, ma tistax tajt ejja ħi fred kif għadek hekk, kif ejja ħi neħihom taddu hemm xi ara ħanmur nagħmlu dik, ara nagħmlu dik, ara nagħmlu dik. Għax dik tal-jena midwejja. Inti dejjem qed twarrabhom. U ovvjament daw eventwalment jafu sfortunatament tiġri, jgħaddu snin u tisbroffa kollox wiċċek. Mela, bħalissa għaddej ħafna stress fuq id-nejja. Għax il-ħin skada. U jisu ħajn ta' fal-monitor u kol, 34 seconds. Allura,
Naħseb li ma Nadja mednix kollox, għax għadda U l-ħin. li għadna għazbdejna. Possibli diġà għadda Mela, l-ħin. qasna fu li għadda. U għadni nibda Ektar jien. Naħseb li 40 għanna minuta. l-istednu għadar boħra fil-biskuttin, Iva. pero l-istedina tagħna hija issa miftuħa, issa mbagħad jiftijem miegħek George bħala produzzjoni ma' Ivan Baldacchino biex naraw meta ħanpoġġuk fejn ħanpoġġuk f'Kalamita jrid nkun preżenti jekk ma niġix inċempillek, jekk ma niġix inċempillek, oneri ġifieri biex insaqsuk. Mela. In-nies iridu jkunu isaqsuk, iridu jisaqsuk fuq il-ħol, ma in-nies jinteressom. Ħafna. U dejjem Imma namlu l-aħħar appell mistoqsija. li dejjem għamilnija qabel kull telefonati, setta telefonat nieħdu. Iċempel minn ħolom. Mux inċempel jien, hello Nadja, Għandhom għandi ħolma. tat-tifel. Għax Alfred ħolom, ekk u ekk. Bravo. Le, Nistraba jiftakara. niftakarra. Mela, fl-axħar mistoqsija unkomplu fl-ġej, għax ħan istidnuk Grazzi. darbohra. Issa laqbat maħna terġu tibqa maħna. Oh, jisak U ma jek tiddejjaqx jisu. maħna, inti. U ma tiddejjaqx Jien ma maħna. niddejjaqx żgur. Laqaxxej, laqaxxej. Jien għas niflaħ nqum fuq is-sit. ħanalu b'dil mistoqsija. Il-ħolm Yes. jista' jseħħ fir-realtà? Jista. Kemm hemm perċentwali li jseħħ Le, fir-realtà? mandiġ perċentwali, mandiġ. Imma skont il-ħolma xi tkun, kif għad fuq l-eżempju tal-brejkijiet tal-karozza. Ek inti qed tara lilek innifsek għal-għaris għatta tikrexja u ma tuħux sib ħajtek għax dik taf tkun simbolika għal xi ħaġa oħra li inti qed tgħix ħajtek bla brejkijiet. Allura iva taf tiġri forsi mhux eżatt kif inhi l-ħolma għax il-ħolma jaf tkun qed tirrifletti vera karozza, imma jaf tkun qed tirrifletti l-mod kif qed tmexxi ħajtek. U jekk hija bil-pożittiv, jekk inti l-ħolma qed turik xi ħaġa li inti taf tilħaq l-lan tiegħek għal xi ħaġa, jekk inti ħataħdem għalih, ħataħseb għalih iva ħaseħ. Grazzi ħafna lil Nadja Borġ Bonaci li għattinna nsejħulek, xat li għara l-ħolm. Onero kritika. Onero, nirringrazzjaw lill-Onero Kritika. Insomma, dik il-kritika Nadja- dejjaqni, eh? Le, kritika hija analisi, bil-Grik. Bil-Grik. Kritika analizi bil-Grik. Analizi bil-Grik. L-importanti ma toħolmux b'Ġorġ tislijiet. Tu għalik. Dal-podcast ġimmi ġublilkom minn SMS Mondial, Easy Gas, MRCD, Lourdes Opticians, Faner Malta, Index, Home Plus, Rotunda Cafe, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, Logica Office Furniture, Benna, Del Budella Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant.